Jena meta kont baby, kelli bżonn il-kura u il-ġenituri tiegħi u jien ma konniex naf x'se nagħmlu. Kont għadni ma nafx kemm kelli żmien, imma morna sal-Ingilterra u għand Puttinu fetħulna l-bieb u għajnuna. Meta Ellie kienet għadha biss tarbija ta' 10 xhur, il-familja tagħha sabet ruħha quddiem realtà li qatt ma kienet stenniet. Minħabba kundizzjoni serja fil-fwied, Ellie kellha tittieħed l-Ingilterra għal trapjant, vjaġġ twil u mimli inċertezza li kompletament bidlilhom ħajjithom ta' taħt fuq. Għal 2 u nofs, il-familja ta' Ellie għexet fl-appartamenti ta' Puttino Cares, post li sar kien sigur f'mument ta' biża' u diffikultà. Din kienet l-aktar familja li damet tgħix taħt is-saqaf ta' Puttino li jagħti refuġju bla ħlas lil dawk kollha f'pajjiżna li jeħtieġu kura barra minn xtutna li jiffrankaw dan il-pis finanzjarju minn fuq spallejhom u tawhom xi ħaġa li ma tistax titkejjel. Isserħan il-moħħ kif spjegalna missiera Ray. L-ispejjeż hemmhekk huma kbar meta tkun taf meta tasal għal-jom tkun taf. Il-flettijiet ta' Puttino barra inti li għandek l-accommodation, għandek mbagħad għandek l-appliances, għandek id-dawl, il-heating, għandek ħafna spejjeż li laqas indis tkun jafu bihom. Li ma kienx Puttino għalina jew kelli nbih fejn noqgħod jiena, jew tissellef, imma Puttino meta ħabbatnilu fetħulna l-bieb. Illum Ellie għandha 9 snin u tinsab b'saħħitha, xhieda ħajja ta' solidarjetà ta' Puttino. Ellie u missiera Ray ħeġġew lill-poplu Malti Wawċi biex jibqgħu jappoġġjaw lil Puttino, inkluż biex issa titwettaq l-akbar ħolma tal-organizzazzjoni fil-kapitali Ingliża. Daw il-flettijiet il-ġodda li qed jibnew jitlestgħu li meta jkunu lesti ħajkunu viċin iċ-ċentru ta' Londra. Hekk il-pazjent ħajbati inqas u dik hija importanti. Għalhekk nitlob il-poplu Malti fisem it-tifla tiegħek fisem kulħadd biex jgħin il-Puttino għax Puttino meta ssibu jiftaħlek il-bieb m'hemmx xeta meta l-Mart jiġu fuq kulħadd m'hemmx xeta. Importanti li tgħinu ta' grazzi lilkom ta'. Qabilt it-trapjat u issa tajba. ċemplu il-Puttino. Bye!